Matul il-ġurnata tal-lum il-Kunsilliera Nazzjonalisti ser ikunu qegħdin jeleġġu wkoll il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, kariga illi għalija ntefgħu żewġ nominazzjonijiet, dik ta' Paula Mifsud Bonnici li qed tiġi mbuttata l quddiem minn Busuttil u l-klikka tiegħu u ta' Luis Bonnici. Min-naħa l-oħra kienu 42 nominazzjoni li nxteqtu sabiex minnhom jiġu eletti 13 ir-rappreżentant li ser ipoġġu fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. L-aktar żewġ kandidati li qed jiġu mbuttati l quddiem f'din l-elezzjoni huma Karola Kwelina u Fenek li kienu tnejn mill-aktar kunsilliera li mbuttaw il quddiem lil Busuttil fl-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej nazzjonalista. Żewġ kunsilliera li dejjem kienu lealissimi lejn il-klikka li għadha tirrenja fil-partit. Kandidati oħra li matul il-ġimgħat li għaddew saret kampanja qawwija favurihom minn Simon Busuttil u sħabu huma Antoine Borch, l-eks kontrollur finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista li tilef b'mod komplet il-kontroll fuq il-finanzi tas-sussidjarji tal-Partit Nazzjonalista. Jean-Pierre De Bono li til-leminija tas-Segretarju Ġenerali Paolo Borch Olivier u kif ukoll Michael Fenek Adami u Victor Scerri.